Il-ġimgħa filgħaxija il-faċċata tal-Knisja ta' San Lawrenz Fawdex iżżejnet palju li tniżżel fir-Rekord Nazzjonali ta' Malta. Dan il-palju biġbija tal-istatwa ta' San Lawrenz huwa twil 70 pied b'wisa ta' 20 pied. Fil-fatt għalhekk issa tniżżel fir-Rekord Nazzjonali tal-akbar palju armat għall-festa. One News tela tal-lokalità ta' San Lawrenz Fawdex li f'dan it-tmiem il-ġimgħa qed tiċċelebra l-festa titolari ta' San Lawrenz. Hemmhekk tkellimna ma' James Grima biex jgħidilna x'kienet l-idea wara dan ir-rekord. Tul dal-aħħar jisu 4 xhur l-Aqda tal-Armar ħadet ħsieb li tagħmel fall-drappi u bnadar printjati u minn hemm ħarġet l-idea li bil-flus li qlajna minn dawn il-fall-drappi u bnadar nagħmlu palju kbir quddiem il-Knisja ta' San Lawrenz. Dan ir-rekord kisbuh l-Aqda tal-Armar 10 ta' Wissu u l-Aqda taż-Żgħażagħ f'San Lawrenz. Intant is-Sibt filgħaxija se jsir programm ta' nhar issinkronizzat mal-mużika biex imbagħad il-Ħadd tiġi ċċelebrata l-festa ta' San Lawrenz.